it-tlieta tal-oppożizzjoni, 3 membri tal-oppożizzjoni flimkien, tlabna lill-Kummissarju tal-Pulizija jiġi u jirrispondi għad-domandi tal-PAK. Il-membri tal-Gvern l-erba' ftakar, PAC għalkemm jitmexxa mill-oppożizzjoni għandna minoranza 3-4. Daw l-erba' vvutaw kontrina biex iwaqfuna mill-liġi l-Kummissarju jixed fil-PAC. Għalulna x'tista' tellef l-investigazzjoni tal-Pulizija. Imbagħad aħna ktibna ittra lill-Pulizija l-Kummissarju dnilu isma' aħna nixtiequk li tiġi tixed. Tista' tiġi tixed minn jeddek inti? Sewa. U risposta tiegħu kienet illi wkoll inline kombinazzjoni waqa' inline mar-retorika tal-Gvern illi jista' jkun illi ntellef l-investigazzjonijiet. Però fil-fatt, meta kien hemm investigazzjoni qabel fil-PAC f'leġislaturi preċedenti, kellek lil Rizzo illi tela jixed qudiem il-PAC, ex-kummissarju, u kellek l-istess Angelo Gafà. L-istess Angelo Gafà, meta kien għadu spettur, tela jixed fil-PAC, fil-fatt ħafna mir-ritratti li jużaw ta' Angelo Gafà, jekk tinnota sew, ikollok naqrajn, fuq wara tara s-siġġiet ħodor tal-Parlament, meta kienet jixed kien għadu spettur fil-PAK. So, imma issa li leħaq kummissarju, l-istess kummissarju illi meta leħaq wijat illi ħajġib it-trasparenza, ħajkollu l-press conferences. Wara Lorenz Kutajjar, ħanajtek, fil-bidu għara, meta jina dejjem nħobnat il-beneficju ta' dubju. U apparti li kellu track record pjuttost tajjeb. Jina nħobnat il-beneficju ta' dubju. Najt il-verità, Angelo Gafà ma konx naf minnu qabel dawn il-kwistjonijiet kollha. Meta jitla xi ħadd fil-poter, ġej minn fejn ġej, għat il-beneficju ta' dubju. Jista' jkun li ovvjament ma naqbilx ma dak, ħanajtek, wara Lorenz Kutajjar ma tantx kelli x-xewqa, però ma tantx kelli tama li ħajnbidlu l-affarijiet. Minħabba dawn raġunijiet li qedlek, hemm volja, hemm di xewqa li dawn l-affarijiet jinżammu fil-ġemp. Però meta bdejt nara li dan Angelo Gafà jgħid li isma' ħanibda nagħmel press conferences u nkun trasparenti mal-ġurnalisti. Mill-background tiegħi bħala ex-ġurnalist, nixtieq xi ħaġa li pass federazzjoni li toġbok. Barra minn Malta jsiru. Barra minn Malta jsiru press conferences. Jidri Rizzo kien jagħmilha għadi, ma darba fix-xahar kien jistieden il-ġurnalisti d-depo. Xi ħaġa kienet. Le, u kien hemm dal-wedid apparti minn hekk u kien wieħed minn nies li Rizzo kien jafda ħafna fih. Jidri u ressa, pereżempju, minn dak li kellu jkun l-arresting officer ta' Dalli kien Angelo Gafà. U kien hemm xi żewġ high profile political cases oħrajn, jidher li kien hemm xi sindku ta' taslima li kien hemm dixnija li kien hemm xi embezzlement ta' flus u kienet imexxi Gafà. Jidher kien xi ħadd illi fil-portfol tal-każijiet li kienet isus warahom meta kien spettur kienu affarijiet li jaħarqu li kellek bżonn ċertu ammont ta' kuraġġ. Imma lek ngħidlek tagħti il-benefiċċju tad-dubju. Le, iktar u iktar meta taf l-istorja ta' dal. Ġifieri, għalfejn m'għandniex imorru f'direzzjoni u jiena dejjem nittama illi tal-pajjiż jinduna li jisma' mhux kollox blu aħmar. Mhux kollox għax dak ġej minn dik il-familja b'dik il-background mela tih label u bqa' hemm. Aw mentalità, sfortunatament li l-politika qisu tim tal-futbol. Jina l-ewwel għetlek jien ma mhux mal-Partit Laburista għandek ċans noħroġ, dik il-prinċipju. Sewwa? Però ma jfissirx li għaxin fil-politika ma nemminx li hemm nies ġenwin in-naħa l-oħra illi ħaqhom opportunitajiet. Għalfejn le. Mela tlaqna.